Min nhar il-ħadd jibdew il-multi, fi kliem sempliċi jibdew iċ-ċitazzjonijiet tal-persuni u negozji li jinqabdu jarmu l-iskart fil-boros il-ħżiena. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA spjegat li għan-nies l-ewwel offiża tkun twissija, imbagħad it-tieni darba teħel multa ta' 25 euro u t-tielet offiża tkun tfisser multa ta' 50 euro. Fil-każ tan-negozji, wara l-ewwel twissija jiġu multati 75 euro u għat-tielet offiża jiġu multati 150 euro. L-ERA qalet ukoll li se jibqgħu japplikaw il-multi ta' 150 euro għal min joħroġ il-boros tal-iskart fil-ġranet il-ħsiena, kif avżat li se jkomplu għaddejjin bl-ispezzjonijiet sabiex jassiguraw li l-familji u n-negozji jisseparaw l-iskart kif suppost. Il-borsa l-bajda għall-iskart organiku, il-borsa l-ħadra jew l-griża għall-iskart riċiklabbli u l-borsa s-sewda għall-skart ieħor. Fis-stqarrija l-ERA qalet ukoll li minn Lulju tas-sena d-dieħla se jibdew jintużaw mill-konsumaturi boros sumet trasparenti ħalli l-uffiċjali jkunu jistgħu jispezzjonaw il-boros mingħajr ma jiftuhom. Madankollu tenniet li skont il-liġi l-uffiċjali għandhom isteta li jfittxu fl-iskart tan-nies u jiftu l-boros sabiex jaraw jekk l-iskart huwiex qed jiġi separat kif suppost. L-ERA ħeġġet lil kulħadd sabiex jissepara l-iskart kif suppost. Iżda mkien ma saret referenza għal fatt li l-gvern irid li n-nies jifrizzaw l-iskart organiku, policy li qatt ma ġiet irtirata.